Mhux esklus li d-dikjarazzjonijiet li l-MP Soċjalista Anna Gomes għamlet fil-konfront tal-Gvern Malti setgħu ħolqu pressjoni interni fuq il-Prim Ministru Joseph Muscat fost sħabu s-Soċjalisti biex jirriżenja. Hekk ir-rapport tal-Ġurnal Ewropew Politico li jsegwi mill-qrib il-politika fl-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Il-ġurnali refera r-rapport tad-delegazzjoni mill-Parlament Ewropew li appellat lil Prim Ministru Muscat biex ineħħi lill-Ministru Konrad Mizzi u l-Chief of Staff Keith Schembri mill-karigi daqstant viċini tiegħu. Iżda d-determinazzjoni ta' Muscat li ma joħux dan il-pass jidher li qed tanqal lil-luħut mill-politiċi soċjalisti biex jappellawlu jirriżenja minn Prim Ministru. Madankollu, Politico jgħid li jaħtarx li lanqas dan l-appell ta' sħabu soċjalisti ma hu se jintlaqa' tajjeb mill-Gvern Malti. Sa dan it-tant fuq Twitter l-MP Portugiża Anna Gomes esprimiet id-diżappunt tagħha li l-grupp tas-Soċjalisti mhux kapaċi jikkundanna lil Prim Ministru Malti bħalma kien għamel il-grupp tal-Partit Popolari Ewropew fil-konfront tal-Prim Ministru Ungeriż Viktor Orban. Gomes qalet li sfortunatament fil-każ ta' Muscat u s-Soċjalisti dan mhux possibbli sempliċement għax hu wieħed minn ta' ġewwa fil-grupp tas-Soċjalisti. Din il-pożizzjoni issa anke fost sħabu tal-istess familja Ewropea qed tikkonferma kemm il-pożizzjoni ta' Muscat wara r-rapport tad-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew ma niżlitx tajjeb. Dan partikolarment meta Muscat kien ikkwotat mill-midja lokali li se jkun il-Gvern biss li jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu. Dan minkejja li r-rapport tad-Delegazzjoni Ewropea kien ċar fil-kundanna lil Konrad Mizzi u Keith Schembri, partikolarment għal kumpanija segreta tagħhom fil-Panama u għax qed jagħmlu minn kollox biex is-saltna ta' dritt ma sseħħx pajjiżna. Id-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew appellat lil Prim Ministru Muscat li jekk iżomm lil Mizzi u lil Schembri fil-karigi tagħhom ikun qed inaqqar mill-kredibilità tal-gvern tiegħu filwaqt li jinċita il-perċezzjoni tal-impunità. Dan jista' jwassal biss għal aktar ħsara lill-Istat Malti, daqs li kieku qed tkun appoġġjata l-kultura ta' aktar attività kriminali temm jgħid ir-rapport.